Nselmilkom jiena Marjele. Tafu minnu ċensinu fejn jinsab u x'numru għandu fuq il-flok. Dak minnu ħdeħ twil bidaqna ħamra. Segwi l-avventuri ta' ċensinu u skopri minnu Vincent van Gogh f'din l-istorja miktuba minn Doris Schembri b'illustrazzjonijiet ta' Ryan Gallia u Filip Taljana. Lejl imsaħħar, lejl sabiħ, dlam xita, sħab u rieħ. Qamar kwikeb safranija, sema mdawwal kollu dija. Ftaħt it-tieqa ħanara bajnejja u fuq is-siġġu poġġa Vincent ħdejja. Xaru aħmar daqna ħamranija, qalsiet ġlek mis u sidrija. ċensinu trid intiru fil-kuluri għall-bleliqi mżewqa bil-fjuri, intiru għall-bilqam safrani iħaxwex, naraw lill-bidwi jiżra fil-għabex. U tirna l-fuq għall-ġosmewiet, għall-blirħula ġol bliet, fuq il-pont għall-bmewġ iħabbat li fuq il-bajja id-dajjes isabbat. Smajna melodija ferrija. Ġo teatru geġġu iġija. Imbagħad waqafna ġo kafè għal biċċa kejk, panina u te. Tani fjuri sofor sbieħ ġo vażum faxkris fil-qieħ. Issa mmorru nistruħu d-dar għalli taf x'jien sar. Intfajt malajr fis-sodda għajjien fil-kamra dejqa b'żewġ bibien. U Vincent ħareġ barra fil-ġnien ibitter dinja kollha l-wien. Ħanajdilkom fuq min kien Vincent van Gogh. Twieled fit-30 ta' Marzu fl-1853 fl-Olanda u miet fi Franza ta' 37 sena. Fatt interessanti, meta Vincent van Gogh kien ibitter la kien jiekol u lanqas jolqot u f'ħajtu bih pittura waħda biss. Pitturi famużi huma Starry Night, The Bedroom u Sunflowers li huma riprodotti fl-isfond ta' din l-istorja li għadna kemm rajna. Vincent van Gogh kellu żewġ ħutu subien u 3 ibniet. Anna, Wilhelmina, Elizabeth, Cornelius u Theodorus. U kien imur tajjeb ħafna magħhu iż-żgħir Theo, lil Theo tgħidx kemm kien jibgħatlu itri għaliex Theo kien jinkoraġġih ħafna biex ikompli jpitter. Vincent van Gogh minn dejjem kien iħobb il-pittura, iżda qabel ma ddedika ħajtu kompletament għall-pittura ta' 27 sena kien ħadem bħala għalliem u anke ġo ħanut tal-kotba. Van Gogh kien iħobb jaqra daqskemm kien iħobb ipinġi. Il-kotba kellhom irwol importanti fil-ħajja tiegħu. Uħud minn dawn l-aktar importanti kienu kotba miktubin minn Charles Dickens. Vincent van Gogh pitter aktar minn 900 pittura tul il-karriera tiegħu, għal-bidu kien juża kuluri skuri, iżda imbagħad meta mar fi Franza beda juża iżjed kuluri vivaċi u pinsellati koxnin. Vincent kien ibati minn kundizzjoni mentali u din kienet il-kaġun li waslet għall-mewta tiegħu. Ħuh Theo miet 3 xhur wara u indifen ħdejn Vincent van Gogh. Kienet il-mara ta' Theo li għamlet ix-xogħlijiet ta' Vincent van Gogh popolari u llum ix-xogħlijiet ta' Van Gogh huma imprezzabbli u jiswew miljuni ta' euro.
Jienu naqra l-istorja forsi nnotajtu illi kien hemm xi kliem jirrima. L-istorja spiċċat li Vincent ħareġ barra fil-ġnien ibitter dinja kollha il-wien. Jekk tresqu lura dan il-filmat u terġgħu issegwu l-istorja, intom ukoll tistgħu tagħmlu lista tal-kliem kollu illi jirrima. Nittama li sibtu l-istorja u s-sessjoni interessanti narakom dal-bora. Saħħa!